Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien mal-amministrazzjoni l-ġdida l-Partit Laburista għamlu l-ewwel żjara tagħhom fejn żaru dar il-Mistrieħ fil-Furjana. Din id-dar magħrufa bħala d-dar tal-Florjana ilha tipprovdi kura l-anzjani għal aktar minn 35 sena waqt li tiżgura jkomplu jgħixu b'dinjità u indipendenza. Hawnhekk Dr. Abela flimkien mal-amministrazzjoni u l-Ministru Joe Etienne Abela u s-Segretarju Parlamentari Melkin Pola Ġużgalja iltaqgħu u tkellmu mal-anzjani li jgħixu f'din id-dar. Il-mexxej Laburista innota kif il-kwalità tal-ħajja fost l-anzjani tfisser ukoll li l-anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani ikollhom sens ta' komunità f'ambjenti sbaħ u komdu. F'din iż-żjara ġie spjegat kif riċentament inħass il-bżonn urġenti għal rinnovar ta' din id-dar tant li fl-aħħar xhur il-binja għaddiet minn rinnovazzjoni sinifikanti favur standards ogħla favur l-anzjani li jgħixu fiha. L-investiment ta' twettiq ta' dan il-proġett mill-Gvern qabeż 800,000 euro u kien jinkludi xogħol ta' tisħiħ fl-infrastruttura tal-binja u tiġdid tal-faċilitajiet fost ħafna aktar. Dan l-investiment kien xprunat fost oħrajn mal-viżjoni tal-Partit Laburista fil-Gvern li kompri jipprovdi kwalità ta' ħajja mill-aqwa lill-anzjani f'pajjiżna, kwalità tal-ħajja li tiġi sostnuta, diversi miżuri fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet sena wara l-oħra, lotja imsaħħa tal-carer at home u aktar mediċini b'xejn imdaħla fil-formularju tal-Gvern. Minnaħa tagħhom l-anzjani fid-dar laqgħu b'sodisfazzjon iż-żjara tal-Prim Ministru u l-Amministrazzjoni Laburista fosthom. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm id-Deputat Prim Ministru u d-Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Parlament Ian Borg, id-Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Partit Elix Saliba, il-President tal-Partit Laburista Elix Xiberras u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Leonid Mackay.